Nhar is-Sibt li ġej 18 ta' Frar, minħabba l-attivitajiet marbuta mal-Karnival, il-quddiesa tal-jum mill-Kurja tal-Arċisqof se tixxandar fid-9 ta' filgħodu. Tajba, nilqakom għal-quddiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bi grazza tiegħek jistħoqilna li tagħmmar fina. Bibni Ġesu Kristu sidna li għallam jekk jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. L-art kollha kienet il-sin wieħed u kliem wieħed. Meta l-bnedmin telqu mill-vant sabu wieta fart sinar u baqgħu hemm u qalu wieħed lill-ieħor ejjew nagħmlu l-madum u naħmuh sewwa. U l-madum kienu jużawh flok il-ġebel u l-qatran flok it-tajn u reġgħu qalu ejjew nibnu belt għalina u torri bil-quċċata tiegħu tilħaq ismewwiet u nagħmlu isem għalina ħalli ma nixterdux mal-wiċċ kollu tal-art. U l-mulej niżel jara l-belt u t-torri li kienu qegħdin jibnu l-bnedmin. U l-mulej qal araħħom poplu wieħed u l-sin wieħed għalihom il-koll. U dan għadu l-bidu ta' xogħolhom. Issa kull ma jiġihom f'rashom xejn ma jaqtalhom qalbhom. Ejja ħaninżlu u nħabblulhom il-sinhom ħalli ma jifhmux il-sin xulxin. U l-mulej xerridhom minn hemm għal fuq wiċċ l-art kollha u waqfu mill-bini tal-belt. Għalhekk bdew isejħula Babel għax hemm ħawat il-mulej il-sin l-art u minn hemm xerridhom il-mulej mal-wiċċ kollu tal-art. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajri l-Alla. Ħin il-poplu li hu għażel bwirtu. Flimkien? Ħin il-poplu li hu għażel bwirtu. Il-mulej ixejjen il-femiet tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli. Imma l-fema tal-mulej tibqa' għal dejjem minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Flimkien? Ħin il-poplu li hu għażel bwirtu. Ħin il-ġens lil mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel bwirtu. Mill-għoli ta' smewwiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Flimkien? Ħin il-poplu li hu għażel bwirtu. Mill-post fejn jammar jistħarreġ fuq dawk kollha li jgħixu fuq l-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jara f'qemilhom kollu. Flimkien? Ħin il-poplu li hu għażel bwirtu.
Għamiltilkom ħbieb, jgħid il-mulej, għaliex kull ma smajt minant missieri, jiena għarraftulkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu sejjaħ lejh in-nies flimkien mad-dixxipli tiegħu qalilhom jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelju isalvha. Għax jiswilu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu. Xi prezz jista' jagħti l-bniedem biex jisalva ħajtu? Għax jekk xi ħadd minn dan in-nies ħżien u midneb tal-lum qatt jistħi minni u minn kliemi, bin il-bniedem ukoll qatt jistħi minnu meta jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġel imqazza. Qalilhom ukoll tassew ngħidilkom li hawn xi ħud minnkom li qegħdin hawn li żgur ma jġerbux il-mewt qabel ma jaraw il-wasla tas-saltna ta' Alla munija bil-qawwa. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Dan hu li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Mark fejn isemmilna dawn it-tliet punti importanti għal kull min irid ikun dixxiplu tiegħu. Huma ta' sfida għalina ħajja tagħna, però huma żgur ta' għajnuna kbira biex inkunu tassew dawk li nimxu warajh. Jgħid Ġesu jiġħad lilu nnifsu. Sa din forsi ġibilna mistoqsija, imma aħna lilna ma jgħallmunix li għandna nfittxu fil-ħajja tagħna il-milja li għandna niżviluppaw il-kwalitajiet tagħna li għandu jkollna stima kbira ta' nfusna. Tiġħad lilek innifsek allura huwa kontra dan? Mhuwiex f'kuntrast ma' dan. Ġesu mhux qed jgħid li aħna m'għandux ikollna stima ta' nfusna. Ġesu jrid li aħna niżviluppaw it-tajjeb, il-kwalitajiet tajbin tagħna. Ma li Ġesu huwa illi għandna narfu dak li jfixkel lilna fil-ħajja tagħna, dak li ħodna f'direzzjoni żbaljata, u hemmhekk ngħidu le li jkollna il-qawwa li jagħtina hu li ngħidu le fejn meħtieġ ngħidu le lil nfusna. U għalhekk li ngħidu le lill-egoiżmu tagħna lil dak li huwa ta' tfixkil fil-ħajja tagħna. Nsemmi eżempju konkret, kun hemm xi ħadd illi itellaħħomlok jew li idejqek u inti tkun hekk biex tgħidlu ħafna kliem, ninsulentaħ u tajru. Ma mbagħad tikdem insinek u ma tagħmilx hekk. Tgħidlu li għandek tgħidlu b'edukazzjoni b'rispett. Dik hi ċaħda tagħna nfusna. Inkella tkun f'xi pożizzjoni xi ħadd jiġi b'somma flus biex jgħaddilek minn taħt ħalli inti taġevolah u tagħtih xi ħaġa li mhux dritt tiegħu. U inti jattirawk il-flus imma tgħid le. Il għaliex irrid inkun onest, tiġħad biex inti tażen dak li hu tajjeb. Nsibu tant eżempji fil-ħajja tagħna fejn aħna hemm bżonn niġħdu dak li aħna nħossu biex ma jħalluhx jiġri bina jikkmandana ħanażlu dak li hu tajjeb. Jgħid Ġesu wkoll min irid jiġi warajja jerfa' salibu.
Ġesu jrid li aħna narfu s-salib tagħna biex blajnuna tiegħu nerfawh anki jekk ifisser għalina sagrifiċċju tbatija. Innu taw Ġesu ma jgħidx jilħaq salib ħadd ieħor, ma jerfa' salibu. Imma jista' tkun is-salib minħabba il-mart jew l-anzjanità jew anki ċirkustanzi li jiġu li m'hemmx kontroll fuqhom biex ngħidlek ma tistax tirranġhom li taraf kif tgħixhom bl-għajnuna tiegħu anki faqda miegħu ma' Ġesu stess. Imma rridu narfu tassew dak li hu s-salib tagħna ħalli ma nagħmlux deċiżjonijiet żbaljati. Ħansemmi eżempju. Il-vjolenza domestika. Persuna illi id-dar tagħha tkun qiegħda vittma ta' vjolenza, ta' swat, ta' abbuż. X'jiġifieri terfa' is-salib tagħha? Jiġifieri taċċetta li s-sitwazzjoni tibqa' hekk, vittma? Le. Li terfa' s-salib u għandha salib huwa li taraf x'hemm bżonn tagħmel bl-għajnuna ta' oħrajn ukoll biex toħroġ minn din is-sitwazzjoni ta' abbuż biex ma tibqax vittma. Dak hu s-salib li trid terfa'. Mhux li taċċetta u tibqa' hekk. Imma li taraf x'hemm bżonn tagħmel biex ma tibqax vittma ta' abbuż. Semmi eżempju ieħor, pereżempju tifel l-iskola li jkun vittma ta' bullying minn xi sħabu. X'inhu s-salib? Li jaċċetta jibqa' hekk? Is-salib huwa terfa' s-salib, jiġifieri tara x'hemm bżonn isir bl-għajnuna ta' diversi biex ma tibqax vittma ta' bullying. Għalhekk hemm bżonn aħna narfu tassew is-salib li konna biex nerfawh bl-għajnuna ta' Alla. Ġesu jgħid ukoll mbagħad jimxi warajja, jixħat lilu nnifsu jerfa' salibu jimxi warajja. Jgħid Ġesu li huwa hu li għandu jmexxina, il-kelma tiegħu li tagħtina d-direzzjoni fil-ħajja tagħna. Biex aħna ma nieħdux triq żbaljata, imma nimxu warajh biex nimxu tassew fit-triq it-tajba. Nindunaw li dan li qed Ġesu kultant huwa diffiċli, kultant ifisser anke sagrifiċċju għalina, imma jagħtina l-għajnuna biex jirnexxinna nagħmluh u nkunu tassew dixxipli tiegħu. Nitolbu l-mulej f'din il-quddiesa li aħna nkunu tassew dixxipli tiegħu billi niġtu lil nfusna, nerfgħu salibna u nimxu warah. Se nisqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli tmexxina fit-triq tas-sewwa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina grazzja mulej li aħna narfu kif għandna niġtu lil nfusna nerfgħu salibna nimxu warajk nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kummulej ma daw kollha li din ibatu, speċjalment il-morda fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u nitolbuk speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal paċi fl-Ukrajina u paċi f'diversi postijiet oħra fejn hemm il-vjolenza u l-mibeda u l-ġlied. Nitolbuk biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal vittmi tat-terremot fit-Turkija fis-Sirja għal dawk li għaddejjin minn tbatija wara dat-terremot u għal dawk kollha li qegħdin joffru l-għajnuna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna narfu dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilaqħhom fi ħdanek,
tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna ġeddidna u li ġib il-premju ta' dejjem il kull min jagħmel ir-rida tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħal moġbok toħloq il-bniedem kif ukoll fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li ħlejaq kollha jaqduk, il-mifdin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għall-għenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda ntennulek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex mir-rajħi bagħti ħal-ħobs, rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerred għalikom u l-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawm minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
Inna lina nkun nitolbuk għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u mal-Alla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostoli Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, għaddaħanix fil-ġrib, isteħlisna minn deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba uħnina tijek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tijak nħallilkom is-slim, natikom is-slim tijaj. La tħares lejn tnubietna, istaħares lejn il-fidi tal-Knisja tijak. Għati għas-slim u laqda li jintrit fija. Intli tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Kien jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema nitolbuk li dejjem nixtiequ dak li kelli bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lil Alla. Twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum.
It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-anaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nhar is-Sibt li ġej 18 ta' Frar, minħabba l-attivitajiet marbuta mal-Karnival, il-quddiesa tal-jum il-Kurja tal-Arċisqof se tixxandar fid-9 ta' filgħodu. Nofru dan ir-rożarju għal morda kollha, speċjalment dawk li qegħdin f'qagħda kritika fl-ITU. B'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna jina waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo orina li inti omna li kismat talb tagħna dak it-twilet tal-in irid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrejna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wera l-ara tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies ampirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies ampirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies ampirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies ampirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies ampirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies ampirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies ampirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija birkinti fost in-nies ampirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nies ampirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nies ampirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo orina li inti omna li kismat talb tagħna dak it-twilet tal-ina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħrisna minna tal-infern. Hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-tbatija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nies ampirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nies ampirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana. Dak it-twilet għalina rrit ikompli dem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern. Kud ġenerew kolla u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-batija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tieni sa tnagħtik ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija Marijemija kibirk inti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern. Kull ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-batija meta sina Ġesu Kristu kien mowwi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tieni sa tnagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dubita ħarissa minnar tal-infern. U ġenera kollha u għen dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħamlis misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulej mija kiberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej mija kiberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej mija kiberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej mija kiberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulej mija kiberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubitna ħarista minnan tal-infern u ġenera kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
سليم عليك سلطانة tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnin tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-appostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mela l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tagħna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddishom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddija tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. Ungawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħla fil-qiegħ ta' nifel li xetan u l-ispirti s-sena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, Malik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'darek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawem bħala raġel adult. U madda Giuseppe kummissira jina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe,
اطلب علينا. San Sebastian Martri, اطلب علينا. Santo Rocco, اطلب علينا. San Paul Missirna, اطلب علينا. San Publio, اطلب علينا. San George Preca, اطلب علينا. Beato Nazio Falzon, اطلب علينا. Beata Deodata Pesani, اطلب علينا. intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا. Alla f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omma Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk l jistaħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.